Sinjuri, jiena Dan U jiena Hassan. u dan huwa l-ewwel episodju tal-Infrastructure News. U mal-ewwel ħanibdew ngħidulkom biex tafsu is-subscribe button jekk fuq YouTube jew nkella itilgħu fuq il-paġna jekk fuq Facebook u għafsu like. Ħalli kull ġimgħa intkom tkunu aġġornati. Ekku, u nibdew bil-punti ewlenin ta' din il-ġimgħa. Tiftaħ mill-ġdid triq il-Gvern Lokali il-Marsa. Fuq il-Facebook ta' Infrastructure Malta lista sħiħa ta' toroq residenzjali li qed jerġgħu jibnew mill-ġdid. U fl-aħħar net nitkellmu dwar it-twessieħ ta' triq Diċembru 13 fejn il-fabrika tas-Sulfarini. Fil-fatt jiena ninsab hawnhekk fit-triq il-Gvern Lokali, triq li kienet inalqet u issa reġgħet infetħet mill-ġdid f'dawn il-jiem li għaddew sabiex tkun parti mill-Marsa Junction Project. Dan huwa parti mill-proġett ta' 7 flyovers biex jekk Alla jrid xi darba neħilsu darba l dejjem mit-traffic lights ta' fejn Addolorata. Triq il-Gvern Lokali warajja li taqqat triq Aldomoro flimkien ma' triq Garibaldi b'direzzjoni lejn il-Belt Valletta hija wkoll l-uniku aċċess li wieħed għandu lejn Ħall-Qormi jekk kemm il-darba jkun se juża it-triq ta' fejn iċ-ċimiterju tat-toroq. Ġifieri jekk kun ġej minn triq Ser Pol Boffa il-Kottonera, jekk kun ġej minn Vjar Santa Luċija u nkella minn triq Garibaldi stess minn naħa ta' Ħalluqa, dejjem trid taqbaq triq il-Gvern Lokali biex inti tixbed lejn Ħall-Qormi direzzjoni taċ-ċimiterju tat-toroq. U sakemm Sander qed idur it-toroq qiegħed hawnhekk relax fuq is-sufan. Però wisq probabbli diġà smajtu illi ġew imħabbra l-ewwel 120 triq mill-lista sħiħa ta' toroq li se jerġgħu jinbnew mill-ġdid. U x-xogħlijiet fuq dawn it-toroq ħajibdew minn Jannar li ġej. U jekk tixtiequ tkunu tafu din il-lista tistgħu tidħlu fuq il-Facebook page ta' Infrastructure Malta. Taraw il-lista kollha ta' dawn it-toroq. Però sa Jannar ix-xogħlijiet ovvjament mhumiex wieqfin. Pereżempju bħalissa qed jerġgħu jinbnew mill-ġdid triq in-Namura l-Baħrija, triq Espiri Bartel Madliena, triq Witfilep in-Naxxar, triq il-Mitħna ħaż-Żebbuġ, triq il-Puniċi ħal-Safi fost l-oħrajn. U fil-jiem li għaddew ukoll bdew ix-xogħlijiet għall-bini mill-ġdid ta' triq San Patrizzju fir-Rabat. U żgur li kulħadd innota x-xogħlijiet li saru fuq triq Diċembru 13 li ta' min jirrimarka li ħafna mix-xogħlijiet saru tul is-sajf meta l-istudenti jkunu bil-btajjel tagħhom fil-qilla ta' sħana, però ovvjament sar hekk biex kemm jista' jkun dak huwa l-iktar perjodu tas-sena fejn l-inqas jkun hemm vetturi fit-toroq, allura bekk ix-xogħlijiet setgħu jsiru b'mod aħjar. It-twessieħ ta' triq Diċembru 13 hawnhekk fejn il-fabrika tas-Sulfarini kienet essenzjali nistgħu ngħidu hekk u għamlet id-differenza kollha għaliex issa flok iż-żewġ korsiji li kienu qabel hemm 4 li kollha qed jagħtu lejn il-belt illi tagħmel differenza kbira f'dak li hu traffiku. Għalhekk sar importanti ħafna li wieħed jażel il-korsija skont il-fejn sejjer kemm jista' jkun minn qabel trid taħseb jiġifieri għaliex hekk il-traffic jimxi aħjar kemm għalik kif ukoll għal dak li qed isuq ħdejk. U sinjuri dawk kienu l-Infrastructure News u nfakrukom biex dejjem tafsu subscribe. Jew inkellek qed tarawna fuq Facebook like tal-page ħalli dejjem żommu ruħkom aġġornati. Dawk kienu l-Infrastructure News, grazzi Għall-Infrastructure Malta.